Għalija kienet xi ħaġa kbira x'qatt ma kelli okkażjonijiet bħal dawn. Kif iżżomm ruħek attiv inti? Kif tqassam il-ġurnata tiegħek? Jiena filgħodu nqum fil-5 ninħasel, mal-4 ta' filgħodu l-5 nqum ninħasel. U mbagħad għandi wieħed miegħi fil-kamra. Ma tantx jifraħ u ngħinu f'kollox milli jista' jkun għax inqajmu ngħidu Manuel ngħidu qum ħadd inħasel. U ngħidlu x'għandu jagħmel, ngħidlu issa il-ħwejjeġ li jkollok għamilhom fil-basket, ngħidlu ngħinek tagħmel is-sodda, nħu ħsieb nara jinħasel u kollox li ma jmurx jisluqu dak. U mbagħad nerġgħu aħna nagħmlu s-sodda. Mbagħad joħroġ inniżlu għall-kafè miegħi, għandi l-gwa tal-asafar, għandi t-tiġiġ. U noqgħod ngħaddi żmien magħhom. Nagħtihom jieklu kollox, mbagħad nidħol hawn kien hawn is-security jagħmel il-kafè. U nibda ndur mal-anzjani nara xi jkollhom bżonn immur nixtilhom, in-nurses. U kollu diħallu ħieli, jgħidu li m'għandekx kwiet, ngħidulhom mhux immur nixtri minn kulħadd. U malli ma jarawniex kulħadd jibda jsaqsi għalija fejn hu xalillu, fejn qiegħed, ħareġ, ma ġiex jaqdina. Kelli bar, domt 45 years fih, għax kont mal-papa meta kont żgħir. Kelli 14 years meta bdejt. U mbagħad meta kelli 17 kien marat. U kien hemm l-owner tal-ħanut għattu l-papa għattu mara għattu li dajda xejn fih il-ħanut għattu jrid li ħsin għattu jimporta għattu t-tini over għalli mela le. U tani over u bqajt sejr u bqajt naħdem fih. U bqamilt 45 years. U meta ġejt biex nirtira kien għalla li accident daqsxejn nikraħ. Għax kont il-ħanut fil-5 ta' filgħodu, kelli daqsxejn ta' influenza. U mort nixħal il-gas. U kif ta' għamilt t-tufojna biex sprodi li kollox. U ma kellix fejn noqgħod. Għatli kif toħroġ mill-istat. Għatli ibqatilha l-Italja għandi. U hekk għamilt. Wara 15 ġurnata informawni li se jibatuni. U ċempil għattilha ġej. Mbagħad ġajt kif ħriġt mill-isptara ġajt mort tant oħti, għamilt isu ġimgħa oħra, u mbagħad mort l-Italja. Nirringrazzja l-oħti u raġel tagħha li żammewni għax ma kellix fejn noqgħod. X'messaġġ tixtieq tgħaddi inti li għaddejt minn esperjenza bħal di lil anzjani oħra bħalek li forsi kultant jaqtaw qalbhom? Le, ma jaqtawndawx għalfejn jaqtaw qalbhom għax il-ħina tal hija kbira wisq. U veru kbira wisq. Għax titlob tgħin ruħek u l-bambin jgħinek.